Wara li f'Mater Day spiċċajna bl-ITU mimli, il-Ministru Carmelo Abela qed jinsisti li m'għandniex emerġenza. Il-Ministru Abela għamel din l-istqarrija inqas minn 24 siegħa wara li t-tobba fis-saħħa pubblika ħarġu jgħidu li l-5 ITU li nfetħet jum qabel kienet diġà mimlija. Fl-ITUs is-sodot mhumiex okkupati kollha, m'għandniex emerġenza. Inti taf li ftaħna ħaniftħu 6 ITU, kif tista' tgħid li s-sodot tal-ITU mhumiex? Smajtni nwieġbek li ngħidlek li isma' minkejja li għandna numru ta' sodot mihomx okkupati kollha. Il-bieraħ il-Ministru, il-Deputat Prim-Ministru għalinna li inti qed tgħid li m'għandniex sodot, għandna sodot vojta, m'għandniex sodot vojta Ministru ta' ma nafx kemm ilek ma tmur l-isptar, imma nassigurak li m'hemmx sodot. Inti titkellem fuq l-ITU. L-ITUs għandna 4 għal 5 ITUs biex wieħed ikun ippreparat f'każ ta' eventwalità. Jiena l-informazzjoni li għandi huwa li mihomx mimlijin le. Intant id-deputati tal-Gvern għadhom qed iħossuhom skomdi jwieġbu dwar l-istqarrijiet ta' normalità li tant ftaħar bihom il-Prim Ministru fl-aħħar ġimgħat. Mal-Prim Ministru li se mmorru malajra n-normalità? Iva mela. L-appell tiegħi huwa lil dawk in-nies li huma irresponsabbli illi jiġi għaw jqumu minn ħaddieħor u tbagħt il-mami tiegħek ibagħtu l-ġenituri tiegħi u ta' kull wieħed u waħda minna. Jalla noħorġu minna, grazzi. In-normalità li qed jitkellem dwar il-Prim Ministru, inti bħala Ministru responsabbli mill-istrateġija. Meta taħseb li se nkunu qed taqbel mal-Prim Ministru li se mmorru malajra n-normalità? Huwa fl-interess ta' kulħadd li pajjiżna immur lura għan-normalità malajr kemm jista' jkun. In-numri iva vera żdiedu imma huma kawża tal-varjant. Inti taqbel mal-Prim Ministru li daqt imorru n-normalità? Taħseb li bħalma qal il-Prim Ministru se mmorru malajr n-normalità? Inkomplu naħdmu biex nagħtu l-aħjar lill-poplu. Mhux hekk saqsejtek, onorevoli. U waqt li kien dieħel il-Parlament erġajna staqsejna lill-Ministru tat-Turiżmu biex jagħtina l-istudji li saru biex ittieħdu d-deċiżjonijiet mill-Gvern b'rabta mas-settur tar-ristoranti, settur tant importanti li jfisser lajxin għal eluf ta' ħaddiema. Bil-Ministru Clayton Bartolo ma jweġibx u jfarfar fuq is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Palma diġà spjegajti dawk huma miżuri li ttieħdu flimkien mas-Superintendenza tas-Saħħa Pubblika. U dak kollu li jiġi publikat dejjem anke skont il-gwida tagħha. Net News kien qed jistenna wkoll il-Prim Ministru għall-ewwel kummenti tiegħu wara li ħabbar il-miżuri l-ġodda. Prim Ministru, bonġu, Prim Ministru, mhux ħadhom mistoqsijek, Prim Ministru. Aġir li fakkarna ħafna fi kliemu stess ftit ta' xurilu. Li fi ftit żmien ieħor ikun lest biex jitlaq jiġri. Kristina Majra għal Net News.